Għal-dajem direct vision ikunu min tal-ewwel biex iġibu l-aqwa u l-aħħar teknoloġija. U infatti f'idejja għandi il-prodott ġdid mingħand id-ditta l-Apple l-iPhone 6. Din id-darba Apple ħarġu żewġ verżjonijiet, ħarġu verżjoni li joħroġ 4.7 inch kif ukoll il-verżjoni 6 Plus li joħroġ 5.5 inch. U wkoll għandu 64-bit technology jaħdem l-iOS 8, l-operating system ġdida mingħand l-Apple, għandu 8 megapixel camera b'image stabilization u ovvjament ħafna specifications li Apple joħorġu bihom. Mela x'qed tistennew biex isibu l-aqwa u l-aħħar teknoloġi morru għand Direct Vision triq Hector Dalli Żejtun fejjar mal-Monti jew inkella triq il-linja għat-tard.